Spiċċat il-koalizzjoni, żdiedet il-konfużjoni. B'dan il-kliem il-Partit Laburista ddeskriva tmiem tal-ftehim ta' koalizzjoni bejn il-Partit Nazzjonalista u l-Partit Demokratiku. Kien il-ġimgħa filgħaxija li l-Partit Nazzjonalista ħabbar l-Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista approva mozzjoni li permezz tagħha xogħolja b'mod uffiċjali il-ftehim li kien ħoloq il-Forza Nazzjonali. Forza Nazzjonali li eventwalment saret magħrufa bħala l-koalizzjoni ta' konfużjoni ta' Simon Busuttil u Marlin Farrugia. Fi-stqarrija l-Partit Laburista qal li bit-tmiem tal-ftehim tal-koalizzjoni bejn il-Partit Nazzjonalista u l-Partit Demokratiku żdiedet il-konfużjoni li ġa kienet tinħass meta l-Oppożizzjoni suppost kellha l-istess whip u l-istess linja fil-Parlament. Bil-Partit Laburista fakkar l-Oppożizzjoni ikkontestat punt kostituzzjonali dwar il-numru ta' siġġijiet li kienet intitolata għalihom fuq il-premessa li l-Partit Nazzjonalista u l-Partit Demokratiku huma ħaġa waħda, b'lista waħda u whip wieħed. Dawn l-aħħar żviluppi mhux biss jikkonfermaw kemm kellhom raġun il-Prim Ministru u l-Partit Laburista meta wissew b'koalizzjoni ta' konfużjoni, iżda juru wkoll kemm il-Partit Nazzjonalista m'għandux il-kredenzjali biex imexxi l-pajjiż. Dan għax minflok jingħaqad qed jispiċċa jinfired iktar minn qatt qabel. Il-Partit Laburista żied li l-poplu spiċċa lanqas jaf fejn jiet mal-Oppożizzjoni li issa hija mifruda iktar minn qatt qabel. Skont il-Partit Nazzjonalista, l-investituri barranin kellhom jippakjaw jitilqu mill-pajjiż jekk jerġa' jiġi elett gvern Laburista. Iżda kienet il-koalizzjoni li ppakjat u telqet, temm jgħid il-Partit Laburista.